Traċedja fiż-żona tal-Victoria Lines fin-Naxxar viċin il-post magħruf minn bosta bħala Top of the World, il-vittma mara Koreana. Il-karozza kienet waħda tal-kirili għal raġuni illi sissa għadha mhix magħrufa spiċċat waqgħet mill-irdum għal isfel u meqruda totalment wara li ħadet in-nar. Il-vettura tal-mara Koreana waqgħet minn triq John Hyde fin-Naxxar għal ħabta ta' 8:15 ta' filgħodu, triq li ftit tal-ġimgħat ilu ngħatat it-tarmaku li skont residenti li tkellmu magħna huma ħafna dawk li qed isuqu b'mod traskurat fiha. Madankollu skont persuni li tkellmu magħna jidher li l-mara li għandha 40 sena kienet ipparkjata fix-xifer ftit qabel waqgħet il-karozza għal isfel. Net News informat li l-karozza kienet ilha pparkjata fiż-żona mis-6:30 ta' filgħodu u anke ntlemħet fl-istess żona matul il-ġurnata ta' qabel. Il-karozza ħadet in-nar ftit wara li waqgħet mill-irdum fejn weħlet mal-Victoria Lines mingħajr ma baqgħet nieżla. Kawża ta' dan anke l-istruttura tal-Victoria Lines soffriet xi ħsarat. Minkejja li l-persuna nstabet mingħajr ħajja fil-karozza, il-membri tal-Protezzjoni Ċivili baqgħu jfittxu għal ammont ta' sigħat fil-wied għaliex ma skludewx li kien hemm persuna oħra fil-vettura. Il-vittma ġiet ikkonfermata mejta fil-post mit-tabib tal-emerġenza. Il-Pulizija għadha qed tinvestiga dan il-każ filwaqt li nfetħet inkjesta mmexxija mill-Maġistrat Donatella Frendo Dimek.